Il-maltemp li għamiltu l-aħħar ġimgħat ġab miegħu iżjed xogħol għal ħaddiema tad-Direttorat tat-Tindif. Dan minħabba l-ammont kbir ta' alka li daħlet fi xtajtiet u l-bajjiet Maltin u Għawċin l-aktar dawk il-bajjiet bir-ramel. Din l-alka titnaddaf b'mod immedjat biex dawn ix-xtajtiet ikunu jistgħu jibqgħu jitgawdew mill-pubbliku, speċjalment f'perjodu fejn ħafna jkunu qegħdin ifittxu l-bajjiet qabel jibdew bir-rutina tas-soltu. Forsi mhux kulħadd jara japprezza li jisma' kien hawn il-maltemp, però f'dik id-daqsxejn maltemp li kellna matul din il-ġimgħa iva tnaħħejna s'issa madwar 30 tunnellata ta' alka u għadna għaddejjin bl-operat biex inneħħu iktar alka minn bajjiet fin-naħa ta' fuq ta' Malta. Ramon De Guara, direttur tad-Direttorat tat-Tindif, żied jgħid li x-xitwa qalila li kellna matul din is-sena kif ukoll ix-xita barra minn żmienha se jwasslu biex din tkun is-sena rekord għall-ammont ta' alka li daħlet fi xtajtiet. Matul din is-sena nġbarna madwar 2000 tunnellata ta' alka diġà. Pratikament huwa l-ikbar ammont ta' alka li nġabar f'dawn l-aħħar 3 snin, huwa ftit iktar milli inġabar fis-sena 2013. Ovvjament iġib ħidma magħha li l-alka tibda tinġabar bejgħet u ieħor fix-xahar ta' April, tajjeb imbagħad ikollna loġistika sabiex aħna nlestu l-bajjiet tagħna ħalli jkun jistgħu jiġu jitgawdew mill-poplu Malti ħanejdu hekk mill-bidu ta' Ġunju. Minkejja li l-alka hija xi ħaġa naturali, iddejjaq ħafna lill-għawwiema. Iżda mbagħad hemm min l-alka jkun qed ifittixha minħabba skopijiet oħra. Ikollna talbiet mill-bdiewa tagħna, mill-bdiewa Maltin ħanejdu hekk sabiex jużawha bħala fertilizzant. Aħna fejn ikollna talbiet nippruvaw nakkomodaw il kulħadd, għax ovvjament il-ġbir ta' alka huwa ħafna iktar mid-domanda. De Guara saħħaq fuq l-importanza ta' dan l-eżerċizzju minħabba li ammont kbir ta' turisti li jiġu f'pajjiżna jiġu l-aktar minħabba l-baħar. Għalhekk il-prodott irid ikun wieħed komplut.